L-eks kap nazzjonalista Adrian Delija saħaq li n-nies qed jgħidulu li m'għadhomx jarfu il-Partit Nazzjonalista. Fejn hu l-Partit Nazzjonalista li naf? Il-biraħ ġewwa dar. M'għadniex naraf il-partit tiegħi. Huwa qal dan waqt attività li għamel quddiem il-partitarji tiegħu fit-8 distrett li qed ikun missielet bejn Delija u Beppe Fenekadami. Delija qal kif huwa kellu mixja twila għax kien hemm min għamillu l-bsatem fir-roti meta huwa kien kap nazzjonalista. Hawnhekk l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija ikkonferma li l-firda fil-Partit Nazzjonalista għadha hemm. Il-mixja tiegħi kienet twila u ħibsa ħafna. U kien hemm minħaseb il-ħanaqta qalbi f'nofs triq. Hawnhekk l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija kien qed jirreferi għal Blue Heroes. Fost dawn kien hemm Jason Azzopardi, Beppe Fenekadami, Teris Komodini Kakija u Carol Aquilina. Dawn kienu minn ta' quddiem biex tajru lil Adrian Delija minn kap u floku tefu lil Bernard Grech bħala kap, il-mażul tal-establishment nazzjonalista.